Malta flimkien, il-futur sabiħ. Dimma kienet sempliċi għajta jew retorika politika iżda stqarrija ta' viżjoni mill-Partit Laburista għal Għawdex u Malta ta' għada. Viżjoni għal pajjiż maqut, ġens b'saħħtu u poplu ugwali li jgħader u jħobb. Dan hu l-patt li qed jagħmel il-Partit Laburista immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela. Patt li jistrieħ biss fuq il-fiduċja tal-poplu u li joffri garanzija ta' 1000 kisba għal ġid ta' kulħadd. Garanzija l-istudenti li jridu jimirħu b'suċċess fl-istudji tagħhom u għaż-żgħażagħ li jridu javvanzaw fil-karrieri u jinvestu fl-ewwel proprjetà tagħhom. Garanzija għal koppji li jixtiequ jsiru ġenituri u jkabbru l-familji tagħhom u għall-anzjani li jridu jgawdu l-irtirar tant mistħoq b'serħan il-moħħ. Garanzija l-imprendituri li jridu jinvestu fi klima politika serena u stabbli bi gvern sod li jixpruna u mhux ifixkel l-investiment. Garanzija għal ħaddiema li għalihom twaqqaf il-Moviment Laburista u li jibqgħu fiċ-ċentru tal-politika tiegħu. Garanzija għat-tfal għal ġenerazzjonijiet futuri li jridu jgħixu f'ambjent sabiħ u fi stat Ewropew li jilħaq l-aspirazzjonijiet u l-ambizzjonijiet tagħhom. Garanzija favuri tradizzjonijiet u drawwiet ta' missirijietna u għal minoritajiet kollha f'dan il-pajjiż li se jibqgħu jsibu gvern li jisma' jiddeċiedi u jaġixxi. Garanzija ta' gvern li miegħu taf fejn int u li int minn int ġej minn fejn ġejn se ssib bibien miftuħa u appoġġ sħiħ biex timxi l quddiem mingħajr xkiel. Għaliex din it-tifsira ta' Malta flimkien. Malta flimkien biex intejbu l-ħajja tal-pensjonanti. Malta flimkien biex it-teenagers u żgħażagħ isibu hawn l-opportunitajiet kollha li joħolmu. Malta flimkien biex nagħtu spazji isbaħ lill-familji. Malta flimkien biex in-negozju ikompli jikber aktar. Malta flimkien biex il-ħaddiem ikollu kwalità ta' ħajja aħjar. Malta flimkien il-futur sabiħ. Suċċess li minnu jgawdi kulħadd mingħajr ebda distinzjoni. Is-suċċess li wara hemm moviment sħiħ ta' individwi li flimkien jiffurmaw Tim Malta. Tim maqut mhux b'konvenjenza politika jew sforz xi eżerċizzju elettorali, iżda b'konvinzjoni sħiħa li aħna lkoll aħwa Għawċinu Maltin. Tim Malta b'mexxej tan-nies u man-nies li baħħar bl-aqwa qabilta fil-maltemp u li issa jixraqlu mandat b'saħħtu biex flimkien nagħmlu l-qabża li jmiss. Kwalità ta' ħajja aħjar b'opportunitajiet indaqsa l kulħadd. Għalhekk l-għażla ta' nhar is-Sibt li ġej qatt ma kienet ċara daqs illum. Għażla bejn pjan ċar ta' fejn irridu naslu jew vot fil-għama għal uċuħ tal-imoddi li firdu partit, aħseb wara x'jagħmlu bil-pajjiż. Għażla bejn il-progress u r-rigress. Bejn partit riformista li jrid jibni fuq it-tajjeb kollu li sar u jtejjeb fejn seta' sar aħjar u partit maqtuħ mill-polz tan-nies li jrid iħodd dak kollu li ksibna flimkien. L-għażla bejn mexxej li assigura futur sabiħ li għaqadna jew kap kontrollat mill-eruq tal-passat li jista' biss ireġġa l-arloġġ lura. Nhar is-Sibt li ġej, il-passat huwa garanzija tal-futur. Għalhekk Malta flimkien il-futur sabiħ. L-għażla fidejk, il-futur fidejk. Il-vot jibqa' l-aqwa arma li għandu kull ċittadin biex jagħżel il-futur ta' pajjiżu. U b'dak il-vot irridu nażlu ċ-ċertezza u l-istabbilità. Mela ejja nażlu il-futur, ejja nażlu edukazzjoni aqwa, ejja nażlu aktar spazji ħodor u ambjent aħjar, ejja nażlu ħolqien ta' ġid li jinfirex fost kulħadd. Flimkien naslu, flimkien mal-pensjonanti, flimkien maż-żgħażagħ u l-istudenti, flimkien man-negozji, flimkien mal-ħaddiema. Malta flimkien il-futur sabiħ, il-futur tiegħek.